Il-Gvern jeda politika nazzjonali ta' tfal fuq medda ta' 7 snin biex tassigura li jitħarsu id-drittijiet u l-libertajiet tagħhom. L-għanewleni tagħha hu li tippromovi id-drittijiet u l-kapaċitajiet ta' tfal ibbażati fuq il-prinċipji tal-Konvenzjoni ta' Drittijiet ta' Tfal tal-Ġnus Magħquda. Dokument jinkludi aktar minn mitazzjoni biex it-tfal ikollhom tfulija ta' kwalità, kundizzjonijiet tajba fid-dar, ħarsien soċjali, aċċess għal ambjent nadif u saħħa, edukazzjoni u impjieg, divertiment u kultura. Il-politika tidentifika lil familja, l-istat u l-komunità bħala it-tliet pilastri ewlenin biex titwettaq. Politika għat-tfal mit-tfal hekk kif eżerċizzju li sar fl-iskejjel ta' tfal ta' bejn 4 u 17 sena, it-tfal ingħataw iċ-ċans li semmaw leħinhom dwar il-bżonnijiet tagħhom fost oħrajn bluż ta' tpinġija u ta' kwestjonarju. Il-Ministru għad-Drittijiet ta' Tfal Michael Falzon għal l-implementazzjoni u l-monitoraġġ ta' din il-politika se jkun qed isir mill-Uffiċċju tal-Kummissarju ta' Tfal. Illum fil-Jum Nazzjonali fil-fatt iddedikat lit-tfal l-Ġnus Magħquda nidejna l-Politika Nazzjonali ta' Tfal. Politika Nazzjonali tħares lejn id-drittijiet, tħares lejn tħaris, tħares lejn l-iżvilupp ta' tfal tagħna. Illum nidejna l-politika Minister quddiem hemm uffiċjal Kummissarju ta' Tfal li jsegwi din il-Politika Nazzjonali. Il-Kummissarju ta' Tfal Pauline Micheli qalet li din il-politika turi l-attenzjoni speċifika li qed jingħataw it-tfal f'Malta. Hija spjegat li se jinħoloq kumitat interministerjali biex jiġi assigurat li l-għanijiet ta' din il-politika jintlaħqu fis-7 snin li ġejjin. Mill-politika noħorġu strateġija issa u anka l-għanijiet ewlenin u anka iż-żmien ta' meta ċerti miżuri jridu jittieħdu. Għaldaqstant nittamaw li tul is-snin li ġejjin inkunu imxejna fuq ħafna mill-politika u mexxejna l-qudiem sew il-politika ta' tfal. F'messaġġ irrekordjat, il-President qalet li bit-tnaddija ta' din il-politika se jingħata messaġġ qawwi lil kulħadd f'pajjiżna li rridu waqfu kull xorta ta' diskriminazzjoni u ta' abbuż kontra it-tfal huma min huma u ġejjin minn fejn ġejjin. It-tfal se jkunu jistgħu jifhmu din il-politika infassla għalihom permezz tal-ktieb, il-kaxxa misterjuża u l-avventura lejn il-5 artijiet imsaħra. Ktieb li permezz ta' storja ifhimm lit-tfal it-3 prinċipji li l-politika issejset fuqhom: il-parteċipazzjoni, il-ħarsien u l-profitiment.